jinsista li aħna dħalt lill-Prim Ministru lil min jagħmel kabinet meta ineħħi lil xi ħadd mill-kabinet meta jsejjaħ elezzjoni dak huma prerogativa unika tiegħu. Bħala Prim Ministru, bħala Prim Ministru Joseph Muscat illum, bħala kull Prim Ministru li kien jeżisti ġewwa Malta, dik hija prerogativa tal-Prim Ministru id-data il-ħin meta u min.